4 persuni oħra tilfu ħajjithom minħabba l-coronavirus f'dawn l-aħħar sigħat. Il-numru ta' vittmi issa tela għal 187 minn 183 fl-aħħar aġġornament. Dan ħambar fuq il-paġna ta' Facebook kif ukoll permezz ta' sqarrija mill-Ministeru tas-Saħħa. L-4 vittmi huma mara ta' 86 sena li kienet konfermata pożittiva fit-2 ta' Diċembru u mietet nhar il-ġimgħa fl-Isptar Mater Dei. Mara oħra ta' 76 sena li kienet konfermata pożittiva għal COVID fit-12 ta' Diċembru u mietet ukoll il-ġimgħa fl-Isptar Mater Dei. Mara ta' 86 sena li kienet konfermata pożittiva fis-16 ta' Ottubru u mietet kmieni is-Sibt fl-Isptar Mater Dei. U raġel ta' 84 sena li kien konfermat pożittiv għal COVID fis-16 ta' Diċembru u miet is-Sibt filgħodu wkoll fl-Isptar Mater Dei. Sadattant fl-aħħar 24 sija kien hemm 52 każ ġdid u kien hemm 101 li fiequ. Għaldaqstant in-numru ta' każi attivi meta jitnaqsu wkoll dawk li sfortunatament tilfu ħajjithom issa hu ta' 1553. Madankollu ta' min jinnota wkoll in-numru ta' swab tests kienu ta' 2612, kważi 1000 inqas mit-testijiet li saru fl-24 sija ta' qabel. Il-total ta' każi mill-bidu tal-pandemija issa tela għal 11,621. Il-persuni li fiequ sa issa tela għal 9,881. Mill-94 każ ġdid li kienu rrappurtati il-ġimgħa, 20 każ kienu minn membri tal-familja ta' każi magħrufa, 13 f'kuntatt fuq il-post tax-xogħol ma' persuni pożittivi, 7 f'kuntatt dirett ma' persuni li ttestjaw pożittiv u 3 minn attivitajiet soċjali. Dan ifisser li 51 minn dawn il-każi mhux magħruf minn fejn setgħu ħadu il-virus.